Darba waħda, Pauline qalt li din il-ġrajja. Kont dħalt naħdem f'ħanut tax-xorb, ftit qabel ma bdiet il-gwerra. Lejla waħda fil-ħanut kienu ġew grupp ta' Baħrin li kellhom iqattaw l-aħħar lejl f'Malta qabel ma jitilqu lejn l-Ingilterra. Fosthom kien hemm David li qabad qabda miegħi u li kien għalih kien joħodni miegħu. Tantx kemm qalli kliem sabiħ u wedni għal ma nafx kemm il-darba li kellu jerġa' jiġi lura, jiżżewwiġni u joħodni miegħu f'pajjiżu. Jien kont drajt nisma' diskors bħal dan mingħand il-Baħrin, l-aktar meta jkunu xorbu aktar milli jifilħu, li wara kollox kienet ħaġa normali dak iż-żmien. Fuq driegħu kellu tpinġija tassew partikolari. Kont imdorrija nara nies bit-tpinġijiet, iżda din kienet laqtitni ħafna. Dik il-lejla David baqa' l-ħin kollu ħdejja u bil-kemm stajt niċċaqlaq bih. F'kien minnhom urini xurkett miksi bid-djamanti u li kien iqum kemm xa flus. Dan għalik, għalli, meta niżżewġu nagħtihulek. Jien bissimtlu u komplejt fuq xogħli. David kien xorob iż-żejjed u kont naf li dak li kien qed jgħidli kien jinsieħ hekk kif l-għada jkun fi triqdu lejn pajjiżu bejn sema u ilma. Dik il-lejla ntemmet bħalma kienu jintemmu ħafna lieli. Għamet ġlieda bejn kull min kien hemm fil-ħanut u ġew il-pulizija u tax-xor patrol u kaxkru lil Baħrin lejn il-vapur. Meta sar il-ħin u wasalna biex nagħlqu, bħal dejjem jiena u Tessie li kienet taħdem miegħi bdejna nnatfu l-ħanut u hemm mal-art insib dak iċ-ċurkett li kien jurini David ftit qabel. Tessie jiratni niġbru mill-art u resqet lejja u qalt li dak iqum il-flus. Nafta minnu, dan ta' David. Ittila. U issa ħallik minn David, mhux insibtu fuq kollox min jaf jekk jerġax lura dak. Mu bijaw. Imma jien ma rridx nagħmel hekk. Ħadtu d-dar u rfajtu bit-tama li David għad jerġa' lura u nkun nista' nagħtihulu. Ma nafx eżattament għaliex għamilt hekk. Forsi għax kont onesta, jew għax kont ħadd grazzja ma' dak il-Baħri. Kienet ir-raġuni, iċ-ċurkett baqa' għandi u lil David bqajt ma rajtu qatt. Faqqet il-gwerra u jien ħallejt ix-xogħol li kelli u mort mal-familja tiegħi lejn in-naxxar, il-bogħod mill-periklu. Wara l-gwerra rġajna lura u tħajjart nerġa' mmur lura fil-ħwienet fejn kont naħdem qabel. Fil-fatt kienet waħda ħabiba tiegħi li ħajritni. Il-ħajja kienet inbidlet iżda hawn Malta kien għataw ħafna Baħrin u soldati u l-ħwienet tax-xorb kienu għadhom fl-aqwa tagħhom. Kienu għaddew 20 sena minn meta kont sibt dak iċ-ċurkett kollu djamanti. Lejla waħda fil-ħanut daħlu żewġ Baħrin żgħażagħ. Tista' tgħid għadhom tfal. Kien is-sajf u wara li jordnaw xi xorbu, raġgħu ħarġu barra u poġġew bil-qiegħda fuq mejda għaż-żiffa ta' filgħaxija. Meta mort ħdejhom biex inservihom, indunajt li wieħed minnhom kellu tpinġija, eżattament bħal dik li kellu David. Ma stajtx ma nagħtix każa, kienet identika. Bqajt inħares lejha u żagħżugħ induna. Saqsini għaliex kont qed inħares hekk fissa lejha. Darba rajt waħda bħala, qedlu. Iż-żagħżugħ tbissem u qalli ma kienx missieri hux u kellu waħda bħala. Ħassejt dexa ma' ġismi kollu. F'wiġġ dak iż-żagħżugħ bdejt nara lil David. Ta' bil-ħaq kien jixbħu. X'kien jismu missierek? Staqsejtu. David, weġibni. Komplejt insaqsi u ma kien hemm l-ebda dubju li dan kien iben dak il-Baħri li kien wedni dak iċ-ċurkett. Sirt naf ukoll li David kien iżżewweġ ftit wara li telaq minn hawn u li kien għadu ħaj. Xi darba nixtieq niltaqa' ma' missierek, qed lil dak iż-żagħżugħ.
Niktiblu u ngħidlu, weġibni. Tajtu l-indirizz fejn kont qed noqgħod dik il-ħabta u bqajt nittama li xi darba għad nerġa' nara lil David. Is-sena ta' wara David ġie hawn Malta għal-vaganza flimkien ma' martu. Ġie fittixni d-dar u stedinni mmur miegħu ma' martu nieklu. Għall-ewwel jien ma rridx iżda meta rajt li kemm hu u kemm martu kienu determinati li jeħduni niekol magħhom, aċċettajt u morna nieklu flimkien. Kienet lejla sabiħa. Għadna nirrikuntaw lil xulxin dak kollu li konna għaddejna minnu matul dawk l-20 sena. David kien telaq minn Navy u kien fetaħ ħanut tal-antikitajiet. Jien kont ħadt iċ-ċurket miegħi, iżda ma tkellim xejn. Ħassejt li ma kellix ngħidlu bih quddiem martu. Bdejt nittama li jsemmiħu. Iżda donnu li kien insieħ jew ma rridx isemmih. Kien ftit qabel ma nfridna li qalli, Pauline, tiftakar dik il-lejla li konna fil-ħanut qabel ma tlaqt lura lejn l-Ingilterra, kontu rejtek ċurkett, taf li kont liftu. Naħseb li huwa qali waqt il-ġlied. Jien bissimt. Ħarist lejh u bla kliem xejn ftaħt il-handbag u minnu ħriġt iċ-ċurkett. David baqa' ċassat ħares lejja. Kif? Iva, jien konsibtu u żammejtu għandi. Kont dejjem nittama li qed nerġgħu niltaqgħu u nagħtihulek lura. Issa wasal dak il-mument. David ħadd ċurkett f'idu u wiċċu der jixal bil-ferħ. Hawnhekk qabżet martu qalt li, Pauline, int mara onesta. U f'dak il-ħin nqitni magħha u bisitni. Grazzi, qalt li. Dik il-lejla spiċċat billi wasluni d-dar u qabel ma telqu lura lejn l-Ingilterra raġgħu ħarġuni għall-ikel. Għadna ħbieb sal-lum. Tlajt xi darbtejn għandhom l-Ingilterra u baqgħu jikdbuli regolari. Il-ħbiberija tagħhom tfakkarni fi żmien li għalkemm kellu n-naħa l-kera tiegħu, kellu wkoll is-sabiħ.